Fil-każin nazzjonalista tal-Mellieħa, Bernard Grech rid jibgħat messaġġ għal dawk li fil-partit stess fost oħrajn qed iqajmu mistoqsijiet dwar it-tmexxija tiegħu ftit aktar minn 3 xhur il-bogħod mill-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. Bernard Grech qal li għalkemm hu qed jisma' saħaq ċar li hu m'għandu bżonn lil ħadd jurih kif imexxi l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Jiena m'għandi għalfejn il-ħadd jgħidli kif l-oppożizzjoni tista' tkun aħjar. Dikjarazzjoni li tibgħat messaġġ lil bosta fil-fazzjonijiet li hemm fil-partit tiegħu stess fl-istess jum li l-gazzetti tal-ħadd kienu wkoll dominati bil-manuvri u l-mistoqsijiet li għaddejjin fuq it-tmexxija f'tal-pjeta. Fil-fatt il-gazzetta llum fil-faċċata tagħha irrappurtat kif hemm Alex Borg u Darin Karabot lesti biex jieħdu post Grech. Borg għandu warajh lil Adrian Delija u Darin Karabot meqjus bħala l-filjozz ta' Claudio Grech li warajh hemm Ostingat. Il-gazzetta Torċ annotat ukoll kif in-nies ta' Bernard Grech qed jagħmlu minn kollox biex Mezzola tinżamm il-bogħod u tibqa' Brussell f'kariga oħra wara li fallija tragward li tkun li tellaq f'isem il-Partit Popolari Ewropew biex isir il-President tal-Kummissjoni Ewropea flok Ursula von der Leyen. Imbagħad fl-istess jum kellek lill-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon li fil-Malta Today kiteb dwar it-tmexxija dgħajfa ta' Grech. Intant fil-każin nazzjonalista, Bernard Grech issoktak bl-attakk tiegħu fuq l-investiment fin-nies mill-Gvern. Daqqa jattakka l-inizjattivi ta' stabilta fil-prezzijiet tal-iker u fl-enerġija u llum kompla jattakka l-għajnuniet billi qal li bihom jinxtraw l-elezzjonijiet. Dan il-Gvern illi jixtri u jagħmel minn kollox biex jixtri u jaħtaf anki iva il-voti. Ma naqax li Bernard Grech juża narrattiva ankrata fil-passat u qal li kienu gvernijiet nazzjonalisti li poġġew lil Malta l-qudiem. Kien hemm ċiklu ta' 25 sena ta' gvern nazzjonalista li rebaħ l-elezzjonijiet maġġoranza u ġab lil Malta il-qudiem.